Pachamakum lahua. Lartab kulhat hobu. Libes kulhat yaharbu. Tassew lahua. Il-Vanġelu tal-lum nistgħu niġbruh b'dan l-ajdut. Għax sa naraw kif sakemm Ġesu kien qiegħed jimla ż-żaq tan-nies. Sakemm kien qed ifejqilhom il-morda. Iqajjem lill-mejtin tagħhom. Sakemm kien qed jagħmlilhom dan, allura kulħadd iċabċaplu. Kulħadd riedu u ridu jagħmluh sultan għalkemm ħarab il-mulej Ġesu għax ma kienx jiġri wara l-glorja. Imma meta fil-Vanġelu tal-lum ta' dan il-ħadd tal-21 ħadd ta' matul is-sena, meta qalilhom li riedu jieklu ġismu u jixorbu demmu, kulħadd beda jgħid dan kliem qiebes. Uħut mid-disċipli bdew iħalluh. Ġesu però ma qatx jiddejjaq lill-disċipli tiegħu lill-apostli għalilhom tridux titilqu intom ukoll. Imma Pietru s-soltu żgħata tliju imma ġietu tajba bid-darba. Qallu mulej, ant min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Min tassew iħobb, iħobb dejjem u kullimkien u mhux fejjaq billu. Walhekk illum il-mulej qiegħed jitlob minna fedeltà li aħna jew inħobbu jew ma nħobbux. Ma tistax tkun siegħek law u siegħek lem, għax siegħek law u siegħek lem għandek ċans tinfedaq. U għandna diversi nsara li jibatu bl-ernja għax xi kultant ifaħru lill-Alla meta jkunu okej, imma meta ma jkunux okej, meta jiġi xi sara nfuqhom. Allura xi kultant isma' min jgħid Alla nsien jew nkella Alla mhux ħanin jew Alla huwa kattiv saħan sitra. Imma lill-Alla jew inħobbuh dejjem jew nkella ma nħobbuhx. Din hija l-fedeltà li qed jitlob minna l-mulej. Niftakar darba Mader Teresa ta' Kalkata ġiet mistiedna minn seba saċerdoti novelli kienu għadhom imqazzu u xtaqu li jagħmlu quddiesa flimkien magħha u talbuha tagħmlilhom kelm ta' iċkejkna. Tafx qaltilhom? Qaltilhom, "Fathers, in life do not try to be successful but faithful." Fil-ħajja tippruvawx li tiġru wara s-suċċess imma kunu fedeli. Faithful tfisser full of faith, nies mimlija bil-fidi, nies ta' Alla. Għax illum il-Knisja dak li għandha bżonn, għandha bżonn nies mimlija b'Alla. F'dinja fejn qed nixkupaw il-barra lill-Alla tagħna, qed naħsbu li weħedna kapaċi. Imma weħedna tafux kapaċi nagħmlu frejjeġ. U jekk naraw u naħarsu madwarna, naraw il-frejjeġ li qed nagħmlu. F'kull stadju tas-soċjetà tagħna l-aħwa. Għalhekk illum nitolbu l-mulej ħalli aħna nibqgħu sħaħ fil-fema tagħna li nimxu għal kollox warajh. U dan billi nisimgħu mill-kelma tiegħu inwettquha u li nirċevuh għax l-Ewkaristija issaħħaħna u tgħinna ħalli ħarsitna tibqa' fuq il-mulej tagħna Ġesu. Tislijiet mill-ġnien hawnhekk tagħna tal-kunvent tagħna tal-Kabuċċini tal-Kalkara. Barca u saħħa. Tislijiet. Kunu mbirkin.